Aziz Arċipriet Father David, jiena nawguralek li fil-jiem kollha ta' ħajtek filgħodu kif tqum biex tfaħħar il-mulej, matulek hija ġurnata intultaqa' mal-poplu għażiż ta' Alla. Fit-tmiem il-ġurnata inti teżamina kif hemm bżonn li nagħmlu l-kuxjenza tiegħek, inti tkun tista' tgħid jiena l-qaddej tal-mulej. U meta tħares lejn ħajtek, tkun tista' tgħidlu b'sens kbir ta' fiduċja ħajsir minni skont kelmtek. Il-mulej bl-interċessjoni ta' Sitna Marija ikun id-difensur tiegħek u tal-poplu. Ikun dak li jgwidak li jagħtik id-dawl. Nawguralek li tkun dik is-siġra li tikber fis-silenzju u li tissieħeb mal-foresta ta' siġar li jikbru fis-silenzju li huma s-saċerdoti eżiż tagħna. Il-bosk ma jagħmilx ħoss u jikber fis-silenzju. Jaf jistenna fin-nixfa u jaf jistadar meta tagħmel xi ħalba xita tajba. Imma jikber mingħajr ħoss. Meta taqa' xi siġra dik tagħmel ħafna ħoss. Imma s-siġra li taqa' ma tistax nessina il-foresta ta' siġar li kontinwament jikbru fis-silenzju mingħajr ħadd ma jinduna bihom, mingħajr ħadd ma jpoġġihom fuq il-headlines. Inti issieħeb bħala siġra matura f'dan il-bosk ta' qdusija li huma s-saċerdoti u l-kappellani tagħna. Dan il-jum nixtieq nirringrazzjahom il-ħafna saċerdoti tagħna, il-ħafna kappellani tagħna tas-servizz tagħhom, tad-dedikazzjoni tagħhom. Il-poplu tagħna għandu jirringrazzja l-Alla li għad insibu min lest jagħti ħajtu. U meta jberraq u taqa' xi siġra fil-bosk, mhux il-mument li naħarqu l-bosk kollu. Jiena nixtieq insellem ukoll lill-parroċċi kollha tagħna. Imma llum fil-qalb tiegħi għandi wkoll il-parroċċa ta' Marsa Xlokk, il-poplu ta' Marsa Xlokk. U lil kull min huwa milqut b'dak li jġibilna tant swit il-qalb.